8 persuni oħra fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna biex it-total ta' nies infejqa tela għal 427. Minn dawn 4 persuni għandhom bejn 20 u 29 sena, 3 persuni għandhom bejn 30 u 39 sena u persuna waħda għandha bejn 50 u 59 sena. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci spjegat li fl-aħħar sigħat feċ każ ieħor ta' coronavirus f'pajjiżna minn fost 1006 testijiet li saru. Mindu feċ l-ewwel każ kien hawn 490 persuna infettati bil-coronavirus u l-każijiet attivi bħalissa huma 58. Il-każ ġdid huwa ta' Spanjol ta' 34 sena li jaħdem Malta u li bħalissa kienet jaħdem mid-dar li ħarġulu s-sintomi fis-7 ta' Mejju u għajajx ma' persuna oħra li wkoll għandha s-sintomi u sarilha t-test. Il-Professur Gauci appellat għall-użu sew tal-maskri li meta tintlibes għandha tagħti l-imnieħer il-ħalq u l-geddum. Ġieli qegħdin naraw sitwazzjoni fejn in-nies ma jagħtux imneħerhom, infatti niżlu l-maskla l isfel. Din hija ta' riskju ħafna, riskju għall-persuna nnifsu għaliex jekk inti tibda toqgħod tmiss il-maskra tista' tikkontamina lilek innifsek u anke ta' riskju lil ħaddieħor. Mistoqsija minn One News dwar t-tiġijiet li kienu skedati għal din is-sena, il-Professur Gauci qalet li ma tistax tgħid se jiġri fix-xhur li ġejjin, iżda s-sitwazzjoni bħalissa żgur ma tippermettix li jsiru tiġijiet. Nafu li t-tiġijiet Maltin bħal diversi funzjonijiet oħra ikunu tiġijiet li huma kbar, numru nies ma' xulxin u bħalissa s-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa żgur ma nistgħux nippermettu din is-sitwazzjoni xkun ta' riskju kbir għal trasmissjoni ta' dan il-virus. Lejlet jumlhom il-Professur Gauci appellat li l-miżuri fis-seħħ jibqgħu jiġu segwiti u fakret l-importanza li anki fiċ-ċimiterji ma jkunx hemm iffullar u tinżamm id-distanza meħtieġa. L-aqwa rigal li nistgħu nagħtu lill-ommijiet tagħna huwa li aħna nkomplu nipproteġuhom b'saħħithom. Allura nerġa' ntenni l-appell tiegħi biex ejja nibqgħu nipproteġu lill-ommijiet tagħna u ma nkunux qrib tagħhom dak il-kuntatt fiżiku għaliex hemmhekk nistgħu npoġġuhom iktar f'riskju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.